Fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela għażel li jinjora għal kollox il-kriżi tal-iskart li ħakmet lil pajjiżna matul dan is-sajf. Dan kif diversi lokalitajiet spiċċaw dominati minn boros ta' żibel ma' kullimkien, ħmieġ fuq il-bankini, telqa fi spazji pubbliċi u ġrieden li tfaċċaw anke f'żoni residenzjali. Il-kriżi tal-iskart kienet dovuta l-aktar għal fatt li l-Gvern fl-aħħar xhur biddel l-iskeda tal-ġbir tal-boros fejn fost l-oħrajn tnaqsu l-ġranet li fihom tinġabar il-borża sewda. Iżda minkejja l-pressjoni enormi li hemm fuq il-Gvern anke mis-sindki Laburisti, il-Prim Ministru qed jibqa' jitfa' din il-problema enormi taħt it-tapit. Dan seħħ li wieħed mill-ogħla uffiċjali tiegħu ħareġ bil-famuża idea li nibdew nitfgħu il-borża tal-iskart organiku fil-friża sabiex intaffu parti mill-problema tar-rieħa li qed joħloq dan l-iskart sakemm jinġabar. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta tintela tista' tpoġġiha ġol friża u mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema tar-rieħa solvejta u lilna ma toħloq ilna l-ebda problema. Intant matul l-intervista Robert Abela baqa' jitkellem fuq tranzizzjoni ekonomika filwaqt li jinjora l-appelli kollha li qed isirulu sabiex ibiddel il-mudell ekonomiku preżenti illi falla kompletament. Fost dawk li appellaw għal bidla fid-direzzjoni kien hemm il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana għalkemm xorta Abela qed jinsisti illi ma jridx bidla imma jrid li jkompli fl-istess triq u jersaq lejn tranzizzjoni tal-istess mudell. Bin-noti miktubin qudiemu l-Prim Ministru rrefera għal dak li sejjaħ kwalità f'pajjiżna. Iżda fl-ebda ħin ma semma xejn dwar iż-żieda enormi fil-popolazzjoni, il-problema ta' traffiku, il-bini bla rażan u bla pjan f'kull rokna tal-pajjiż, it-telqa enormi f'diversi lokalitajiet u l-pis ta' l-għoli tal-ħajja fuq il-familji. Robert Abela ma naqas ukoll li jerġa' jkun partiġjan fil-messaġġ tiegħu b'diversi attakki fuq il-Partit Nazzjonalista minflok indirizza il-problemi reali tan-nies.